Kulħadd jaf jgħid minn wieħed sal-10, imma mhux il-kol kemm aħna nħossuna konfidenti meta niġu biex nispelluhom. Għax meta naslu għall-erba, is-seba' u d-disa', rana nqabżu parajnejn kbar il-barra minħabba dik l-imbirka għajn. U ja ħasra, veru m'għandniex għax nibżgħu minnha. Għax l-għajn mhix biss ittra li tagħtina identità. Li tiddistingwi l-alfabet tagħna minn alfabetti oħra? U li allura tista' titqies bħala simbolu nazzjonali denju daqs dik il-bandiera, il-pjanta, il-ħuta u l-brimba nazzjonali? Imma huwa faċli ħafna li niktbuha fil-każ tan-numri. Araw x'għandna nagħmlu. Bħala mudell, għandna nduru lejn in-numri ħamsa jew ħames. Skont teħtieġ numru kardinali, jiġifieri numru li juri kwantità, jew numru ordinali. Jiġifieri numru li juri ordni. Jekk kieku konna ngħidu ħamsa, mela rridu niktbu erba, seba u disa blajn. Innutaw kif f'dan il-każ in-numri kollha jispiċċaw b'konsonanti u vokali, l-istess bħall-mudell ħamsa. Jekk kieku konna ngħidu ħames, mela rridu niktbu erba, seba u disa bl-apostrofu fit-tarf, donnu misluta. Innota kif f'dan il-każ in-numri jispiċċaw bl-apostrofu li qiegħed jirrappreżenta l-konsonanti għajn. L-istess bħalma l-mudell ħames jispiċċa b'konsonanti huwa wkoll. L-istorja tista' tidher li qed tikkumplika ruha meta niġu biex nikdbu n-numri bis-suffiss t bħalma nsibu f'espressjonijiet bħal erba' titfal, seba' tibniet u disa' tiqżieqes. Jew meta niġu biex nikdbu n-numri mill-10 l fuq bħal 14, 17 u 19. Fil-każ ta' dawn in-numri, is-soluzzjoni hija faċli ħafna. L-għajn ma tinkitibx. Tejduli, u fil-każ ta' 40, 70 u 90? Faċli wkoll. Ftakar li 40, 70 u 90 kollha jintemmu bil-ħoss tal-għajn. Allura l-għajn nikdbuha fl-istess pożizzjoni li kieku fiha konna nikdbu s f'50. Kif qed taraw, b'mudell wieħed faċli, tifranka li titgħallem tikteb l-amment bosta numri oħra. Jekk taraf tħaddem il-mudell, mela l-għajn ma tibqax tagħtina fajna u l-kitba tan-numri tkun ilna faċli daqs la b ċ. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.